Biftehim mal-Bank of Valletta, is-Segretarjat Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali, nida skema ta' self affordabbli li se tkun qed tassisti lil dawk li ma jistgħux jieħdu self mill-bank minħabba id-depożitu ta' 10% biex ikunu jistgħu jixtru proprjetà. Il-Bank of Valletta se jiffinanzja l-ammont ta' self kollu filwaqt l-Awtorità tad-Djar qed tidħol bħala garanzija fuq id-depożitu ta' 10%. Il-kap għall-iżvilupp tan-negozju tal-BOV, Albert Frendo, spjega li t-tieni tip ta' għajnuna li toffri din l-iskema tieħu il-forma ta' sussidju mogħti mill-Awtorità tad-Djar fuq il-pagament tas-self. Sussidju sa' massimu ta' €167 fix-xahar li jiġi iddepożitat direttament fil-kont tal-bank tal-applikanti. Il-bank warrab 30 miljon għal din l-iskema. Prattikament dawk in-nies li jaqgħu fl-iskema naturalment li jmorru Dipartiment tal-Gvern u jkunu eligibbli għall-iskema ħajjistgħu jsilfu sa 120,000 u ħajkollhom l-għanijiet kollha min-naħa tal-Gvern biex jaraw li l-pagamenti tal-home loans li huma obbligati lejhom ikunu jistgħu jwasslu għalihom. Il-Gvern ħajwarrab tant sussidju għall pagamenti tagħhom u mbagħad naturalment jiġi il-bank jenalizza it-talba tagħhom u naturalment toħroġ il-loan biex ikunu jistgħu jsiru residenti ta' djarhom. L-iskema l-ġdida li se tkun qed tibni fuq dik imħadma mill-Bank APS, il-Bank of Valletta se jsellef sa massimu ta' €120,000. Jiġifieri żied ta' 20% fuq il-massimu li joffri l-ftehim mal-APS. Żiedu wkoll it-thresholds ta' dħul li jiddeterminaw jekk l-applikant ikunx eligibbli għal dan is-self. Bit-thresholds għal persuni single żiedu minn massimu ta' €13,200 għal €18,000. Għal single parents żdiedu minn €15,600 għal €16,000, filwaqt li għal koppji żdiedu minn €18,000 għal €20,000. Is-Segretarju Parlamentari għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrigue Galdes spjega li din l-iskema tfisser li aktar nies ikunu indipendenti mill-akkomodazzjoni soċjali u jsiru sidin ta' djarhom. Tfisser ukoll il-Gvern qed joffri soluzzjoni għal bosta każijiet fejn għal xi raġuni jew oħra persuna ma tkunx eligibbli li tieħu self. Li huwa ċertament il-Gvern għalih din l-iskema hija importanti għaliex iktar nies se jsiru indipendenti minn dak li jipprovdi l-Istat. Imma wkoll ma jibqgħux anke fuq il-waiting list jew kellha jistennew li xi darba jingħataw xi appartament għall-Gvern u allura qed isiru iktar malajr sidin ta' djarhom. Il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon għalli dan huwa xhied tal-politika li qed iħaddem il-Gvern li jagħti il-qasba u mhux il-ħuta u għalhekk din l-iskema imħadma mill-Awtorità tad-Djar se tara żieda fil-persentaġġ ta' 80% li huma sidin ta' djarhom.